Kastilja trid li jkollha kontroll akbar fuq l-operat ta' Clifton Grima, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport, u l-għażla waqgħet mill-ġdid fuq Mark Kutajjar. Dan hekk kif qed isiru numru ta' manuvri bl-iskop li Mark Kutajjar jerġa' jirritorna fit-tmexxija ta' Sport Malta bħala uffiċjal eżekuttiv ewlieni. Żvelat dan il-Gazzetta In-Nazzjon. Membri ta' qdiet nazzjonali tal-isport fil-jiem li għaddew tkellmu u rew disappunt tagħhom għal dak li qed jisimgħu fis-sens li Mark Kutajjar se jerġa' jirritorna fit-tmexxija ta' Sport Malta. Kastilja hija konxja mill-fatt li fl-ewwel leġislatura tal-Gvern immexxi minn Joseph Muscat ftit li xejn sar b'mod tanġibli fil-kamp sportiv u dak li sar ma jibdiex mal-volum qawwi ta' inizjattivi li kienu ttieħdu mill-gvernijiet preċedenti. L-aktar fil-leġislatura ta' bejn l-2008 u l-2013, meta fis-settur kienu saru ħafna xogħlijiet. Is-sorsi fissru li mhux esklus li xi wħud mill-istess qdiet nazzjonali kitbu lill-uffiċċju tal-Prim Ministru dwar dan u daqstant ieħor mhux esklus li kien l-istess Mark Kutajjar li tkellem mal-Prim Ministru Joseph Muscat biex jaċevola r-ritorn tiegħu bħala uffiċjal eżekuttiv ewlieni ta' Sport Malta. Mark Kutajjar kien irreżenja mill-karika ta' aġent uffiċjali eżekuttiv ewlieni ta' Sport Malta f'Ottubru tal-2017. Ismu kien fl-aħbarijiet ukoll brabta max-xiri ta' biljetti tal-ajru mixtrija mill-Kumitat Olimpiku Malti u li kienu jammontaw għal mijiet ta' biljetti kull sena fis-sentejn ta' qabel li fil-parti kbira inxtraw b'direct order mill-Aġenzija tal-Ivvjaġġar Hamilton Travel. F'terminu ta' euro l-flus minn fuqha fix-xiri tal-biljetti tal-ajru kien jammonta għal eluf kbar ta' euro kull sena. Dakinhar kien ir-riżulta li sa ma bdew dawn l-abbużi, il-prassi użata kienet li jinġabru 3 kwotazzjonijiet mill-ant aġenziji tal-ivvjaġġar differenti. Bid-deċiżjoni kienet tittieħed skont il-prezzijiet.